Għadda jum ieħor fejn l-Kummissarju tal-Pulizija u inqas il-Gvern ma ħadu azzjoni biex jassiguraw li l-400 miljun euro li nsterqu minn but il-poplu Malti u Awċi mid-dil tal-isptarijiet jinġibu lura. Kif id-daw ta' dan illi fil-jiem li ġejjin, il-Partit Nazzjonista se jkun qed imur il-qorti ħalli jiftaħ kawża sabiex dan is-ser ma jitħallix għaddej isu xejn mhu xejn. Dan kien konfermat mill-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grek u deputat Nazzjonista Adrian Deli għal-ħadd wara nofsinhar matul ix-xandira maratona ġbir ta' fondi organizzata mill-Partit Nazzjonista. Ta' min wieħed ifakkar kif il-qorti kienet qiset id-deal bejn il-Gvern Laburista u l-kumpaniji Vainton Stewart bħala wieħed fraudolenti u li sar b'kollużjoni. Għaldaqstant, il-Partit Nazzjonista fil-jiem li ġejjin se jkun qiegħed jiftaħ kawża l-qorti u bekk ikun jista' jibda bix-xogħol biex il-poplu verament jingħata flusu lura. Il-Partit Nazzjonista għamel protest fil-konfront tal-Avukat Ġenerali, l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat tal-Istat biex huma jagħmlu xogħolhom. Wara li huma qalu li huma ħajamlu xejn, il-Partit Nazzjonista din il-ġimgħa ħajkun qed jiftaħ kawża biex il-qorti tiddikjara l-Avukat tal-Istat għandu obbligu li jaġixxi f'isem l-Istat u jagħmel huwa allura dak li m'għamilx il-Prim Ministru u jassigura li jinġibu l-400 miljun lura. Fin-nuqqas ta' azzjoni minn naħa ta' Roberta Bela u tal-Gvern Laburista, ħajrġa' jkun għal darb'oħra l-Partit Nazzjonista li ħajħol azzjoni biex il-qorti tassigura li nġibu lura l-400 miljun. Il-Partit Nazzjonista għamel minn kollox biex jimbotta lill-Prim Ministru Roberta Bela u l-Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa flimkien mal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg u l-Avukat tal-Istat Chris Soler iżda jidher li kollox waqaf fuq widnejn torox u dan kollu huwa biss il-Partit Nazzjonista li qed iservi ta' tarka l-poplu Malti u Awċi.